Temmejna festa sabiħa, u xina għamilta, il-fest il-tom tamluwa, natafu għalija, u dak kollu li titlob il-festa. Grazzi. Ma nixin għamil xira, ċelebrawa ġimma imma tlum sena taħdem għalija. Speċjalment minn ċerti ambjenti reprezentali dawk kullu ilhom sena jintħabu jagħmlu li ringrazzjaw li kollox ser tajjeb u mar kollox tajjeb. Ringrazzjaw l-Alla jisaflina. Mal-Ministru Saċerdoti li jaħdmu tiegħi hawnhekk is-Servizz Nazzjonali tal-Parroċċja, il-Kunsill Pastorali Parrokjali li jkunu wkoll wara speċjalità li jsir pastorali li jaħdmu diakonija, familja u magħhom hemm il-Promozzjoni Kattolika li wkoll matul is-sena għandu l-grupp ta' zaza tfal jgħinu fil-parroċċja u jagħmlu servizz sabiħ. Stan għaddejju kemm jaħseb minn kbiri, imma mhux tagħmel tisjaħ għal-lejn u f'dan l-armar li hawn li taħseb minn helpers li salli jitosib it-tindik tal-knisja mhux hemm establish. Kollha ta' ħamis ikunu hawnhekk inaħdmu l-knisja. Kellna wkoll Maestro Rexi Verrazzo li tkatedra Apollo li